87% tal-ħaddima tal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma se jgawdu minn titjib fil-kondizjoni tax-xogħol Grazzi għal ftejm kollettiv ġdid iffirmat mal-General Workers Union. Fos l-oħrajn dan sejn il sejn l-ħaddim bilanġ bejn il-ħajja personali u dik professjonali. Il-ħaddim se sejgawdu kol minn tisħiħ fil-pakket finanzjarju u sej jkomplu jibbenefikaw mill-lazla li jaħdmu mid-dar permezz ta' teleworking. Il-kap tal-Korporazzjoni Van Falzon għal dan il ftehim joffri sens ta' serħan il-moħ l ħaddiema dan il-ftajim jkun għet jofri stabilta l-Korporazzjoni fit tal-Business Plan ambizjus taħħa. Business Plan għat li ġejjin u collective agreement li podġi l-ħaddima fit-ċentru tas sucċest tal-Korporazzjoni. Il-Segretarju tal-General Workers Union, Kendrick Bondin, sostna li dan il-ftajim mux tal-li saħħa drittijiet tal-ħaddima ma jassigura u kol-servizzi jahjar għal-konsumaturi f-pajizna. Rieċna pakket illi ħajjien il-Korporazzjoni t-kompleti s u isaħħaħ id-dmirijiet u id-drittijiet tal-ħaddi ma ġewa Li fl-ħar mill-ħar serjien biex ikonna servizja ħjar tal-ilma ġewa l-Pajistana għal-ċittadini kolla. Prezentija dal l firmar kienem kol il-Ministru għall izvilup Sostenibli Mirjam Dalli li remarkat kif dan il ftehim ġi firmat f-pandemija meta miljoni ta' ma madwar id-dinja jinsabu mħazba dwar il-futur tal-impiek taħħom. Korporazzjoni tas servizzi tal-ilma għed t rikonoxi il-ħidma tal-ħaddima billi għankit tofrilhom l-om stabilita il-ftejim kollettif li ġifirmat u għal 6 snin Aħna nemmnu fil-ħaddima tal-korporazzjoni u permessa dan il-ftejim irridu naċċerta u ruħna li l ħidma taħħom tiġi rekonoxuta.